Bħalissa dejja investigazzjoni biex tistabilixxi x'wassal għall-imġiba mhux tas-soltu ta' ħabsi fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Sorsi jgħidu li dan il-ħabsi prova jneħħi ruħu bidejh. Skont is-sit tal-aħbarijiet Newsbook, il-ħabsi jinsab f'kundizzjoni stabbli u tieħed lejn l-isptar jumejn ilu. Dan wara li fraħal ġdid intbatet ambulanza u infermieri mill-emerġenza. Ir-riżulta li dan il-priġunier kien taħt l-osservazzjoni u raw qatt ta' professjonisti sa ftit ta' sigħat qabel ma nstab iġibruħu b'mod stramp waqt kontrolli ta' rutina li jsiru mill-gwardjani. L-istess sit rapporta li l-ħabsi f'dan il-każ kien jgħat isegwi pjan ta' kura skont il-bżonijiet tiegħu u nstab li jbati minn ansjetà ħafifa iżda ma kellux ħsibijiet li jneħħi ħajtu. Iżda fuq dan il-każ se jintefa' aktar dawn la darba tkun konkluża l-investigazzjoni illi qed issir.